F'Jannar li għadda, il-Gvern permezz tad-Dipartiment tas-Saħħa qabad u biddel mediċina offruta għal persuni bl-ADHD biex mara l-orħos għażla li inferjuri għal dik offruta qabel kontra kull parir tal-psikjatri Maltin. Biex benġel din id-deċiżjoni, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ġab skuża bir-regoli Ewropej tal-procurement għaliex il-Gvern mara l-mediċina orħos, il-Xenodate, minflok il-konċerta li hija aktar effettiva mill-mediċina l-ġdida. U regoli Ewropej, u aħna ovvjament nimxu magħhom jgħidulek illi sakemm l-affarijiet ikunu compliant, tittieħu l-orħos u mhux l-ogħla. U fil-fatt meta jkun hemm mediċini li jkunu ġeneriċi, ġeneralment jinxtraw il-mediċini ġeneriċi għax ikunu orħos mill-mediċini tad-ditta. War diversi ilmenti li rċieva d-Dipartiment tas-Saħħa kemm il-psikjatri u anke l-pazjenti infushom, il-Viċi Prim Ministru qal li hemm possibilità li jerġgħu jmorru lura l-mediċina ta' qabel jekk rapport li ġie kummissjonat jikkonferma dan. U jekk l-esperti tagħna pariri li għandna bżonn nerġgħu morru għall-konċerta rridu nagħmlu każ mal-procurement authority tagħna biex nagħmlu hekk. Din il-mediċina ġdida provduta li l-psikjatri qegħdin jilmentaw li ftit għandha effett fuq il-pazjenti qiegħda tħarbat il-ħinijiet tal-irqatt u meta qegħdin jittantaw jirrikorru għal mediċina li kienet offruta qabel mill-ispiżeriji din ma tistax tinxtara għaliex m'għadix tinġib Malta. Intant, il-Ministru Fearn prova jdur mal-lewża anke meta kien mistoqsi jekk iż-żama tal-Isptar Monte Carmeli jippermettix li jilqa' pazjenti fiħdanu. Iżda konferma l-kriżi hemm fl-isptar, hekk kif spiċċaw jevakwaw il-pazjenti. Dawk il-partijiet tal-isptar illi kien hemm problemi strutturali serji ġew evakwati huma magħluqin kemm mal-istaff kemm mal-pazjenti. Uħud mill-pazjenti saħansitra spiċċaw f'binja lil hinn mill-isptar. Krejna binja barra Monte Carmeli u relokajna pazjenti minn żewġ tiswali. Chris Fearn kien qed iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti waqt żjara fis-sit tal-Paula Health Hub, sit li qajla sar xogħol fih wara żjara simili li saret madwar sena u nofs ilu. Bil-Ministru tas-Saħħa jerġa' jgħid li l-proġett mistenniju 3 snin u nofs oħra biex jitlesta bħalma qal fl-aħħar żjara li kien għamel.